Ma'udim f'mawata najtulek, Ma'ulejni tolbuk natluk ġi, Għanfiċ lejlar tal-tijak il-tfajna, biex nafrulek ix-xogħol u l-mistri. F'isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għadda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Insellmu mill-ġdid lil ħutna kollha l-komunità parrokjali tagħna u dawk kollha li qegħdin isegwuna permezz tal-Facebook tal-Ewkaristija illum il-Ħadd jum il-Mulej. Mill-Knisja qiegħda ċelebra is-solennità tat-Trinità Qaddisa. Nofru wkoll il-Qudiesa r-Ruħ Ġekkiġili, Ines u Salvino Camilleri. Nisqal Alla li jista' kollox u lill-kommuti li jien għaddiet ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-għamliet milieti. Tijaj, bl-akbar tijaj. Għalek nitlob li maqsa Marija dejjem verxi lill-anġli u l-qaddisin kollha u lill-kommuti x'titolbu għalija u l-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-sewwiet u paċi fl-art lin-nedmin tal-ħajja tagħna. Infaħruk, nbekkuk, nadurawk, nagħtuk ċieħ. Irrodulek ħajja għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ibn Waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaraf tal-Alla lejn Missier. Int li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħajn għalina. Int li tneħħi l-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq l-għelin tal-Missier ħajn għalina. Għaliex int waħdek Qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek fil-glorja Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla Missier inbagħat fid-dinja l-kelma tal-verità u l-ispirtu tal-Qdusija u rejtna l-misteru tiegħek tal-għaġeb, għatina li nisqarru l-fidi vera billi nemmnu fit-Trinità Qaddisa u nadoraw Alla wieħed fis-seta u l-kobor tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb tal-Esodu. Dak iż-żmien Mosè qam fil-Kmini u tela fuq il-muntanja tas-Sinaj kif kien ordnalu il-Mulej. U faqqu f'idej iż-żewġ twagel tal-ġebel. Imbagħad il-Mulej niżel fis-sħaba u waqaf hemm ma' ġenbu u xandar l-isem tal-Mulej. U l-Mulej għadda minn qudiemu u għajjat. Jahwe, Jahwe, Alla li jidher u jħemm, tqil bix-xjada u kbir fit-tiba u fil-fedeltà. Mosè minnu fih inxteħed għal wiċċu fl-art, ta' qima u qal. Jekk jien tassew sibt ħnina quddiemek, Sidi, ħajjiġi Sidi ġo nofsna nitolbok, għax dan hu poplu rasu wiebsa. Aħfrinna ħsumitna u ħtijietna u ħudna b'wirt għalik. Il-kelma tal-Mulej. Inraddu ħajja lill-Alla. Għas-Salm responsorjali ngħidu ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għaddejjem. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għaddejjem. Imbirek int Mulej Alla ta' missirijietna. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għaddejjem. Imbirek iswed Qaddis u msebbaħ flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għaddejjem. Imbirek int fit-tempju tas-sebħ imqaddes tiegħek.
ta' min ifaħħrek u jollik fuq kollox għal-dejjem. Imbirek int li qiegħed fuq il-kerubini li ħarstek tinfet l-abbissi flimkien ta' min ifaħħrek u jollik fuq kollox għal-dejjem. Imbirek int fuq it-tron ta' Saltnati ta' min ifaħħrek u jollik fuq kollox għal-dejjem. Imbirek int fil-wisa kollu tas-sema flimkien ta' min ifaħħrek u jollik fuq kollox għal-dejjem. Eluq għat-tieni ittra ta' San Pawlu Apostolu lill-Korintini. Kuti, ifirħu, ħabbilku għall-perfezzjoni. Isimgħu milli wieħed jgħidilkom. Kunu ta' fehma waħda. Żommu s-slim u Alla tal-imħabba mislim ikun magħkom. Sellmu lil xulxin b'ewsa qaddisa. Il-qaddisin kollha jsellmulkom. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu jkunu magħkom ukoll. Il-kelma tal-Mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Lill-Alla li hu u li kien u li għad irid jiġi. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: Alla hekk ħabb id-dinja li tlan l-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx lill-Ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, ma biex id-dinja ssalva permezz tiegħu. Min ma jemminx fih ma jkunx ikkundannat. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat. Min ma jemminx huwa ġa kundannat għax m'hemmx fl-isem tal-Iben il-waħdini ta' Alla. Il-kelma tal-Mulej. U tiflhom qegħdin niċċelebraw din is-solennità tat-Trinità Qaddisa. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. U Trinità Qaddisa titfakkarna li d-destin tagħna huwa Alla. Għax Alla huwa mħabba. Unjoni eterna ta' mħabba. Trinità hija ċirkulazzjoni tal-imħabba t'Alla li ma taqta' xejn. Għaliex kif qed it-Trinità hija d-destin tagħna. Għaliex aħna maħluqin għalih. Aħna l-koll maħluqin għalih. Id-dinja hija tinda sabiħa temporanja. U mingħajr l-inizjattiva ta' Alla ma konniex naslu biex nifhmu min hu Alla l-Missier li hu wieħed u uniku. Alla li mhuwiex il-bogħod minnek, imma li qiegħed ġewwa qalbek, għaliex aħna lkoll tempju tat-Trinità. Alla jammar fik u inti fih, u għalhekk ilkoll għandna l-possibilità li nħobbu bl-istess qalb ta' Alla. Llum qegħdin ngħixu f'soċjetà fejn il-bniedem irid jieħu l-post ta' Alla. Fejn il-bniedem irid ikun hu s-sit tal-ħajja. Irid ikun hu l-padrun tal-ħajja. Imma
l-veru dram tad-dinja, il-veru dram tal-ħajja hu li Alla jeżisti. Li aħna maħniex Allat. Li Alla jien minn dejjem u jibqa' dejjem. Għaliex id-dinja hija l-marka ta' Alla. U lil Alla għamlu ħadd. U għalhekk quddiem u minkejja din l-attitudni tal-imġiba tal-bniedem Alla xorta jibqa' jurina l-imħabba u l-ħniena tiegħu. Anke jekk tiddeċiedu li nitilqu mid-dar tal-missier biex ngħixu l-ħajja kif irridu aħna. U ma rridux ninsew li l-ferħ qiegħed filli inti tħobb lil Alla u lil Ġesu. Irridu nkunu xhieda li nwasslu l-ferħ lill-oħrajn għaliex meta wieħed iħobb tassew tidher il-qawwa fih. Mulej irrid li aħna ngħixu il-ferħ tassew, il-paċi tassew. U qudiemna l-mulej poġġa għażla u għalinna għandkom il-libertà li tagħżlu t-tajjeb u l-ħażin. Imma Alla qed jitlob minna li aħna mhux nagħżlu jekk ma nażlux it-tajjeb nagħżlu l-ħażin kif ġieli nifhmu. Jew waħda jew l-oħra li Alla qed jgħidilna għażlu dak li hu tajjeb għax it-tajjeb għandu konsegwenzi tajbin u l-ħażin għandu konsegwenzi ħżiena. It-triq it-tajba twassal għad-dawl, it-triq il-ħażina twassal għall-mewt. U għalhekk jien fil-libertà tiegħi irrid nirrealizza dak kollu li hu tajjeb. Il-mulej qed jitlob minna l-imħabba li hu tagħna biex inkunu nistgħu ngħadduha lill-oħrajn. Alla ma jieqaf qatt iħobbna, jibqa' jħobbna sal-aħħar minkejja dak li aħna, minkejja dak li nagħmlu, minkejja d-djufija tagħna, minkejja d-dbatija tagħna, minkejja d-dubji tagħna, minkejja l-fraġilità tagħna. Alla jibqa' jħobbna kontinwament. Għaliex hu jħares lejna bħarsa ta' mħabba. Għax Alla jimxi mhux bħalna. Alla jimxi fuq il-qalb. Dak li hemm fil-qalb. X'hemm qalbek. U l-qalb turi inti min inti. Qalb turi inti x'ismek. Huwa verità li f'kull bniedem hemm it-tajjeb. U meta wieħed iħobb jirnexxielu jara aħjar aktar minn ħadd ieħor. U għalhekk l-istedina li l-mulej qed jagħmlilna Ġesu din is-solennità tat-Trinità Qaddiesa li kif qed tfakkarna li d-destin tagħna huwa hu u li l-imħabba tiegħu qiegħda magħna kontinwament ma taqta' xejn. Jew niftħu għajnejna l-oħrajn u nħares lejn l-oħrajn bħala rħija waħdi. Ma nistgħux inħarsu lejn xulxin indifferenza. Meta nħarsu lejn xulxin indifferenza ifisser li jiena qiegħed naqtak il-barra minn ħajti. U lejn Ġesu tagħna l-imħabba tiegħu biex aħna wkoll inħobbu lil xulxin l-istess imħabba li hu ħabna. Imħabba li verament l-imħabba vera il-kemm kultant tweġġagħna, tista' tweġġagħna hija l-imħabba li timla l-qalb tagħna dik is-serenità li Alla jixtieq li aħna ngħixu għas-sitt tal-fuq lejn il-mulej
li meta jasal il-mument huwa jsejħilna għat-testin tagħna illi huwa. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu il-ben waħdini ta' imnisser mill-Missier qabel il-żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u jista' kollox. Niżel is-sferwiet għalina l-bnedmin mal-fitwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Virġini u sar bniedem. Salvu ħallina mbagħad ta' Ponzu Pilatu mietu tiflu. U fit-tielet jum għamlu bil-wielid skont il-kodba panza. U tela s-sema u jgħid fuq l-emin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u l-mejtin. U s-salva tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu u lejli għad il-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, jum u reġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fuq il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nisqarma mdija waħda għal-maħfra ta' David, nistenna l-Papa mill-Wid u l-ħajja ta' żmien il-ġej. Adoraw illum ferħ kbir nigglorifikaw lill-Missier u lill-Liben u l-Ispiritu Santu u flimkien nitolbu. Missier Alla li tista' kollox fisem ibnek ibgħat l-Ispiritu Santu fil-Knisja biex iħarisha u jeħdisha minn kull tiġrid ta' ħsiena u jżomma sħiħa fl-imħabba tiegħu nitolbu. Isma' nitolbuk Mulej Missier Qaddis ibgħat ħafna ħaddiema l-ħsad tiegħek biex jgħallmu l-ġnus kollha u jagħmduhom fl-isem tal-Missier tal-Liben u tal-Ispiritu Santu nitolbu. Isma'na nitolbuk Missier ħinnina sieħeb nirvutna l-mejtin kollha fil-glorja tiegħek fejn ibnek isalta miegħek flimkien mal-Ispiritu Santu tlieta Alla wieħed għal dejjem nitolbu. Isma'na nitolbuk Missier ħani wettaq bil-grazzja tiegħek lil dawk li huma mġarbin minħabba f'ismek u għatihom l-Ispiritu tal-verità u tal-qawwa kif wiegħed Kristu ibnek nitolbu. Isma'na nitolbuk Missier Alla li tista' kollox qegħdina li narfu lilek u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu ħanemnu li int Alla wieħed nittamaw fik u nħobbuk nitolbu. Isma'na nitolbuk Missieru Qaddis nitolbok ukoll għall-komunità parrokjali tagħna għal dawk kollha li qegħdin isegwuna fuq il-Facebook tal-Ewkaristija biex inti mulej tidħol fil-qalb tagħhom tagħtihom il-kelma tiegħek u l-imħabba tiegħek u tgħinhom fil-mument li huma għandhom bżonn. Nitolbok ukoll Missier Qaddis għal dawk kollha li huma morda għal dawk li jridu jagħmlu xi interventi mediċi diffiċli biex inti mulej tagħtihom l-għajnuna il-faraġġ u l-qawwa nitolbu. Isma'na nitolbuk Missier Qaddis aħna ma nafux x'għandna nitolbu kif imiss ibagħtilna l-Ispiritu tiegħek fin-nuqqas ta' ħila tagħna jidħol għalina quddiemek bit-talb tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Missier twajjeb, int mulej li tista' kollox, Missier twajjeb, lilek nofru l-għotjiet tagħna waqt li f'qalbna ntuħu l-ġid, Missier twajjeb, Missier twajjeb, ġieħu glorja, lil-feddili tagħna ħajtu ġieħu glorja, u mħajjitna u mħabbetna b'ratti l-ħajb l-ogħla tifħir, ġieħu glorja. Nitolbu inti biex dan is-sagrifiċċju tagħna
ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lejn l-idejk is-sagrifiċċju għat-tifrir il-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej Alla tagħna qaddes dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek aħna l-għaddejja tiegħek. Aħna nsejħu l-isem tiegħek fuqhom u bihom għamel minna stess offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Jabbar. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa għexriq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddies Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġida s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr ma' ibnek il-waħdini u mal-Ispiritu Santu. Int Alla wieħed, int mulej wieħed. Mhux għax waħda l-persuna, imma fi tliet persuni in-natura l-istess waħda. Għax dak li inti għarrafna u aħna nemmnu dwarek, nemmnuh l-istess dwar ibnek u xejn inqas dwar l-Ispiritu Santu. Hekk fl-isqarrija tal-fidi, fil-veru Alla minn dejjem ta' dejjem, naduraw tliet persuni f'natura waħda, magħżulin minn xulxin u ndams fil-kobor. Dan il-misteru jilfaħruk l-anġli u l-arkanġli, il-kerubini u s-serafini li ta' kuljum leħen wieħed jgħidu u jtennu bla jeda. Qaddies, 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 u li Alla tal-eżerċiti. Ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-smewwiet. Imbierek il-ġej fis-sem mulej, osanna fil-għola tas-smewwiet. Qaddies tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull id-dussija. Qaddes għalhekk li torbuk daw l-offerti il-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidina Ġesu Kristu. Illi meta kien se jingħata biex bil-rajħ ibati għall-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: Udu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: Udu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi tal-emmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerred għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu tal-ħobs u nixrajbu tal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħol tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċoqontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li neħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Dakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaha fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Dakar fil-qaddejja tiegħek Ġeki Ġili u Ines u Salvino Camilleri li inti jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din il-ħajja, dakar fil-mejtin kollha.
daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mazza u Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp mal-Apostli, ma' San Ġwan tas-Saliq u mal-qaddisin kollha, illi jgħixu fil-ħbiberija miegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu flimkien it-talba lil Mulej Ġesu għallimna. Issir li inti fis-semawit, tqaddis ismek, tiġi salvanatek, kull li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Obsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna għal-ma naħfru il-minu għati għalina, la ddaħħalniex ġrib iżeħlisna intedi. Għalista nitolbuk mulej kull den jagħtina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem minn idubbu bħalsa minn kull inkwiet aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-salvna, il-qawwa u l-glorja għad-dinja. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek, inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqta li inti trid fiha, inti li tgħix u ssaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Jgħak ukoll. Minn qalbina nagħtu din il-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Ħaruf tagħna li tneħħi l-nubiet tad-dinja. Ja ħenna lina. Ħaruf tagħna li tneħħi l-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Ħaruf tagħna li tneħħi l-nubiet tad-dinja. Għatina l-paċi. Danu bil-ħaruf tal-Alla danu li jneħħi l-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li juba mistiedna l-ikla tal-ħaruf mulej. Ej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun fija. Flimkien Ġesu magħhom, kull ġie u ħajnatuk, kif itħabbitna l-kol, nixtiequ li nħabbuk, kif tilna l-bib ta' dik id-dar, fejn qiegħed waħdek lejl u nar, kull ġie u ħajnatuk. Jien flimkien nagħmlu it-talba għat-qalbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik, u nibqa' inħobbok għal dejjem amen. Papa għal din it-talba sabiħa. Missier Eterni tista' kollox. Il-kien tagħna f'kull periklu. Lejk aħna nduru meta nkunu imħabbtin u mtaqlin għax int isserraħna. Fidi nitolbuk biex tħares b'kompassjoni fuq dawk mill-quta. Għati Missier Etern li mejtin u l-faraġ lill-imlikta.
Ejja il-morda. Serraħ fil-qalb il-moribondi. Kum ta' saħħa għal ħaddiema tal-kura tas-saħħa u għerf għal-mexxejja tagħna. Għatina nitolbuk il-kuraġġ li nilħqu lil dawn kollha li fil-bżonn u bl-imħabba. Sabiex flimkien inkunu nistgħu nagħtu glorja lill-isem qaddis tiegħek. Amen. Selmu flimkien lil Marija billi ngħidula Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija il-Mulejniel. Birka inti fost in-nisa, frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imjien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Nitolbu. Mulej Alla tagħna qawwina fir-ruħ u l-ġisem bis-saħħa ta' din it-tqarribina li għamilna u bl-istqarrija tal-fidi tagħna fil-misteru ta' 3 persuni f'Alla wieħed minn dejjem ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Meta l-avviż li huwa importanti għal kulħadd din hija llum huwa l-aħħar darba illi aħna qegħdin nittrasmettu l-Ewkaristija fuq il-Facebook li rħutna. Dan għaliex bħalma tafu fuq talba ta' l-Arċisqof stess mill-weekend li ġej ħanerġgħu nibdew iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Ewkaristija u ċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi l-oħrajn kollha għas-soltu. L-Arċisqof talabna biex nagħmlu dan u l-quddies se jibda minn nhar is-Sibt li ġej fil-għaxija, il-quddiesa għas-sitta, il-ħadd filgħodu tas-seba' 8:30, tal-10 bl-Ingliż tal-11:30 u tas-sitta fil-għaxija. U minħabba però din is-sitwazzjoni illi aħna qegħdin ngħixu fiha ħajkonna direttivi li aħna rridu insegwu sakemm ma jkunx hemm tibdil ieħor. Direttivi li qegħdin jiġu mogħtija minnha mill-Arċisqof u anke fuq parir l-awtoritajiet tas-saħħa. U għalhekk qed nitlob lil kulħadd il-kooperazzjoni tagħkom biex dawn id-direttivi jiġu mibduti biex hekk nkunu nistgħu ngħinu lil xulxin u nħarsu l-ħajja ta' xulxin. Dawn id-direttivi wkoll wieħed ħajkun jista' jsibhom fuq il-Facebook. U fil-Knisja tagħna għan-numru tal-quddies u ċelebrazzjonijiet ngħidilkom direttivi ftit minnhom għax hemm ħafna għalhekk qed tistgħu tarawhom fuq il-Facebook, titlobkom tarawhom. Fil-Knisja tagħna huwa possibbli biss li jidħlu 80 persuna. Ma nistgħux ndaħlu iżjed. Id-direttivi li għandna jistgħu jidħlu 80 persuna biss.
Għalhekk huwa importanti li meta wieħed ikun ġej għall-quddiesa jiġi kmieni se titlu mill-bib tal-ġenb ħalli bekk tkunu tistgħu tisimgħu il-quddiesa b'mod tajjeb, però nifred in-numru huwa ta' 80 biss. Dawk kollha li jiġu wara ma nkunux nistgħu indaħluhom. Ridu tifhmu li aħna għandna direttivi u rridu nobduhom. Se jkollna wkoll għal kull quddiesa għaxers illi se jieħdu t-temperatura ta' dawk kollha li jiġu għall-quddiesa biex hekk inkunu żguri illi dawk li daħlu għall-quddiesa m'għandhomx problemi li bihom jistgħu forsi jkunu ta' problemi għal ħaddieħor. Il-crying room ukoll ħsibna biex nibdew sewwa għall-qrar u dawk li jiġu għall-quddiesa irridu jilbsu visor jew inkella il-maskla. Waqt il-quddiesa lanqas ma jista' jsir kant. Dawn huma ftit mid-direttivi li aħna ġejna mogħtija temporanjament sakemm ma jkunx hemm tibdil ieħor u għalhekk nerġa' ntenni biex nirrispettaw dawn id-direttivi li aħna bħala saċerdoti bħala patrijiet rridu insegwu, rridu nobdu lill-arċisqof u anke lill-awtoritajiet tas-saħħa. Nemmen illi kif dejjem ikkoperajtu se tikkoperaw anke f'dawn id-direttivi li qed jiġu mogħtija lilna biex insegwuhom. Meta mbagħad tkunu hawnhekk fil-Knisja nagħtu aktar tarif dwar dawn id-direttivi. Kif qed tistgħu tarawhom fuq Facebook jkollkom idea ċara ta' dak li aħna ġejna huwa. U dan kollu ħajsir għal ġid ta' kulħadd. Kif qal l-Arċisqof jeżisti l-kmandament la toqtolx. Il-Knisja titħares il-ħajja ta' kulħadd. Għalhekk sejrin nagħmlu hekk. Aħna lejkom għal ġid tagħkom u intom lejna għal ġid tagħna lkoll. U nirringrazzjakom mill-qalb minn issa għall-kooperazzjoni tagħkom. Mela niltaqgħu nhar is-Sibt li ġej fl-għaxija għall-quddiesa tas-sitta, il-quddies tal-ħadd tas-Sordu u nkomplu hekk sakemm ngħidux mogħtija direttivi oħra kif forsi nistgħu nidlu jew inċaqalqu jew inwaqfu. Imma ċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi jibdew bħas-soltu nhar is-Sibt fil-għaxija ġej. U aħna mill-qalb nilqgħukom fid-dar tal-Mulej ħalli inkomplu waslu l-imħabba tal-Mulej Ġesu bil-kelma ta' Ġesu lejkom li naf li żgur għandkom hekk ħeġġa u għaġġ għaliha. Tiġu fid-dar ta' Alla tolbu għal dak kollu li intom għandkom bżonn u tafu li Alla se jgħinkom. Aħna wkoll min-naħa tagħna jiena Fader Alfred flimkien mal-lajċi li għandna fil-parroċċa se nkunu tajnuna kbira għalikom. Nirringrazzja wkoll lil Sara li ħassib dawn it-trasmissjonijiet minn fuq il-Facebook biex hekk intom stajtu tibqgħu f'komunjoni ma' Alla u tibqgħu tirċievu l-kelma ta' Alla dak li hu spiritwali li hu importanti. Nirringrazzjak ta' dan l-impenn ta' kull nhar ta' Ħadd. Nirringrazzja wkoll lil Marija tal-qari u l-kant li tatna f'dawn il-ġranet. U l-Mulej iberikna lkoll tal-ħidma li aħna nagħmlu lejn il-parroċċa tagħna. Nirringrazzjakom. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu l-ħajja imkien ikkantaw lejn Malti. Lil tin